Buonasera signori, buonasera, buonasera, buonasera. Qabel ma nibda nitkellem fuq il-logħba Monza Inter tal-bieraħ, taħt illi nitlob apologija l-intom is-segwaċi għal fatt li l-bieraħ u rejt wiċċi wara il-logħba eżatt. Sfortunatament il-bieraħ kont ma niflaħx u nkun nistaqar ma tkun ma tiflaħx ħaġa li tkun trid tagħmel wara l-logħba hija li tagħmel post-match reaction. Fortunatament labna s-sibt u mhux il-ħadd allura stajt ukoll qed issa llum inħalliha nistrieħ ftit u mbagħad nirkupra għada fil-lejla. Fil-fatt ser nagħmel għaldaqstant niskuża ruħi imma issa nirkupraw naqra dak li għandna xi ngħidu fuq ir-rebħa kbira li ksibna il-bieraħ ġewwa il-New Power Stadium, rebħa ta' 5-1. Dottor Karjani, nsellimlek għal darbora. U nistaw ngħidu li kienet logħba one-sided u fejn kienet logħba fejn naħseb li dak kollu li konna qegħdin nistennew rajnieh. Rajna doppjetta ta' Çalhanoğlu, rajna il-Lautaro jiskurja penalti, il-Lautaro jiskurja gowl ieħor, sa fl-aħħar rajna wkoll it-Tikos jiskurja wara li jagħmel logħba sħiħa li anki stess bejni u bejn ruħi dan meta ħajerġa' jsib ix-xibka, kont qed ninkwita naqra lejk Markus, imma korti tajba remet issib il-xibka. Nfakkurkom ukoll li jien qiegħed f'xandira diretta li jixtieq ukoll jikkummenta miegħi Monza Inter. Kont li xtaqt ngħid illejla huwa illi xtaqt nirringrazzja minn qalbi lil Roberto Gagliardini, għadek ħmar, għadek ġidra, bir-rispett kollu lejn il-ħmir u l-ġdur, imma qalbek għadha tħabbat għalina u grazzi ta' dak il-handsball illi bih ukoll Çalhanoğlu fetaħ l-iskor għat-tim ta' Simone Inzaghi. Rajt ukoll li kien hemm min beda jnewwaħ għax il-Monza ħassrulhom gowl u kien gowl li ma kellux jitħassar isma' l-istess metru Martinez tħassar, ħassrulu gowl. Eżatt, għall-istess moviment li kellu Pessina, eżatt, kontra l-Bologna f'Ottubru li ġej, voldiri dan kien każ ta' what goes for the goes for the gander. U għalmin ukoll forsi li qed jistaqsi llum se ngħid xejn fuq il-VAR, le mhu ħanejt xejn fuq il-VAR, imma xorta għandi kontrija l-VAR jiena, jiġifieri għandek tliet darba iffavoritna, xorta għandi kontrija l-VAR, jiġifieri issa nibda l-ferti sempliċement għax il-waħda favorija. Bniedem ta' iktar valuri minn hekk jiena. Biss kienet wirja dominanti mill-plejers tagħna. Il-bekk komplejna issa final pressjoni fuq il-Juventus li nhar it-tlieta misshom jilagħbu kontra is-Sassuolo, mbagħad iridu jilagħbu kontra l-Lecce il-logħba tal-kampjonat li jmiss tal-Juventus ġiethom opportunità li jaqbżuna anke minħabba l-fatt illi nhar it-tlieta anzi nhar il-ġimgħa li ġej se nkunu qed nilagħbu Super Cup ġewwa Riyadh fl-Arabja Sawdija. Qabel ma nitkellem ftit fuq Super Cup, nistaqt ukoll ngħid xi ftit punti il-fatt illi Inzaghi ma labx lill-Arnautovic u lil Sanchez il-bieraħ. Imma żamm lit-Tikus u lill-Lawti hemmhekk logħba sħiħa naħseb li tat ukoll x'tifhem dak li nibretka naħseb fis-sajf, bżonn tat-tielet attakkant,
Għalkemm fuq ħanamel parentesi, aħna transfer market tagħna għandna problema fuq u l-aħwa xorta. Ma tgħiduli x'inhija. Għax jekk se nidħlu għal plejer aħna, flok se jidħlu għalih il-Juventus. Il-Juventus jafu illi aħna m'għandniex flus, jafu wkoll li tim X irid ibih, lura il-problema hija di. Ġunto li jaf illi su se jolli l-prezz ħajaqta barra lill-intern. U se jieħdu u jkun tellifna plejer xorta bħalma ġara fil-każ ta' Tiago Ġalo illi suppost kien miftijem magħna l din is-sena għal Ġunju li ġej jkissru Ġuntoli illi jaf illi l-Inter m'għandix flus u l-Inter tbieħ 3 miljuni u l-Inter tilfet l-objettiv ta' Tiago Ġalo. Stant, Juventus permettendo, nispera li nġibu attakkant fil-sezzjoni ta' Jannar kien qed jissemma Simeone ta' Napli, ma tkunx idea ħażina. Biss naħseb il-fatt li l-bieraħ ma labux Arnautovic u Sanchez kienet prova klara li għandna bżonn attakkant ieħor. Ċaranoglu ħajkun sospiż għal-logħba importanti imma diffiċli li se jkollna wara Super Cup ġewwa Firenze, opportunità tajba għal Christian Aslani illi ikompli jurina x'jaf. Infatti anke s-sostituti li daħlu tajjeb Frattesi ġab penalty. Pavard li baqa' jilgħab b'mod erojku wkoll minkejja dik il-head injury li kellu, Acerbi ġustament ġimoti logħba kważi logħba mistrieħ, jiġifieri m'għandniex ħafna xi nżidu nsellem ukoll lil Nicolas Grech kif mhux qed ngħid xi affarijiet rocket science speċjalment rajt il-logħba Nicolas Volderi naħseb li huwa kumment żejjed u relevanti għad-diskors tal-lejla, kumment li ma naħsibx li għandu jibqa' hemm. Nitkellmu issa naqra wkoll fuq is-Super Cup l-logħbiet li misshom jilagħbu l-Inter ukoll. Issa jien ħankun ċara naf li l-objettiv huwa t-tinistilla, imma please din hija tazza li nistgħu nieħdu. Vera illi mill-400 li hemm il-Lazio hija l-ar polza x'il-Lazio jidru li qegħdin tajjeb, imma fċert sewwa kollu jekk ma nirbħux is-Super Cup. U għandna biex nirbħuha. Anki jekk in-naħa l-oħra minn Naplu u l-Fjorentina li mhumiex ħażin ejja. Nippretendi li nirbħuha din it-tazza, issa se jiġri ma nafx. Jiġifieri x-xorta l-Lazio jtuna logħba, l-Napli kapaċi jtuna logħba u l-Fjorentina ħajtuna logħba wkoll. Imma jiena qed nippretendi li ninżel minn Riyad bit-tazza f'idi, issa jiġi nhar il-ġimgħa u l-Lazio jwaħħlu għolna u mbagħad ikolli noqgħod għall-kritika tagħkom is-segwaċi Milanisti u Juventini. Mela, jiena għalissa m'għandix iżjed xi nżid fuq dina l-logħba. Infakkarkom illi issa warajja hemm waqfa qasira ta' riklami u mbagħad jidħol debuttant għal paġna tagħna tal-Kamra Sportiva Karim El Ebraxi li ħajkun qed jitkellem fuq il-logħba Chelsea kontra Fulham u mbagħad Oliver Scicluna bir-reazzjoni tiegħu għall-logħba bejn Manchester United u Tottenham. Biss qabel ma jkollna reazzjonijiet waqfa qasira ta' riklami ibqgħu magħna segwu r-riklami ħalli mbagħad inkunu nistgħu wkoll nisimgħu reazzjonijiet tal-kollegi tagħna YouTubers. Bil-ħaq jiena narakom nhar il-ħamis fit-8:09 għall-programm Botta u Risposta li se jkun jirrigwarda l-kampjonat BOF Premier. Sakemm nerġgħu niltaqgħu ħudu ħsieb tal Forza Inter. Ciao. Wasal eluq żmien ommok, missierek, jew xi ħadd minn tal-familja, għandek xi okkażjoni jew xi attività mal-ħbieb u trid issib restorant tajjeb b'ikel ġenwin u prezzijiet għall-but ta' kulħadd?
Post wieħed għandek issib El-Katalan tax-Xajra fejn issib għażla vasta ta' pizza, pasta, grills u għaġin f'atmosfera b'element familjari. Għal bookings ċempel fuq 21-800-997 jew żur is-sit tagħna għal iżjed informazzjoni. El-Katalan, ir-ristorant għalik. Game Breaker ser jibda l-2024 bil-kbir. Tiftakrom il-magni tal-lob li konna nsibu f'kull bar jew ristorant matul is-snin 80 u design? U xi tgħiduli jekk insemmilkom il-logħba Time Crisis. Ekku ħbib tagħna. Game Breaker ser jibda s-sena l-ġdida billi jħodna lura fi żmien u jdaħħalna fl-avventuri tal-aġent internazzjonali Richard Miller permezz tal-magna tal-lob li għandu disponibbli fil-ħanut ta' Birkirkara fejn il-klijenti tagħna jistgħu jilagħbu din il-logħba b'xejn. Mela allura x'qed tistennew ħbib tagħna? Ejjew sal-ħanut ta' Game Breaker, ġeddu l-memorji ta' żridkom permezz tal-magna tal-lob ta' Time Crisis. Jirnexxilkom tgħinu lil Miller jikkompleta l-missjoni tiegħu. Game Breaker, l-aqwa l-lob tal-PlayStation, Xbox u Switch. L-eteber kulħadd Chelsea wieħed Fulham xejn. Ma nafx kif onestament erbaħna del-logħba. Vera konna lakja li jgħin. Mela. Jinsellet reazzjoni wara l-logħba ta' nhar it-tlieta kontra Middlesbrough li konna vera li ħażin speċjalment fit-tinaf ma krejajna qas ċans. Immet ħalli ma nkunx negattiv għax jgħidu li ħafna li negattiv jien. Għax l-affarijiet tittejhom kif ikunu. Ħadd peċi li beda Broja għax qed fl-aħħar naraw striker quddiem mhux false nine. Imma ta' ċertu punt hawn taqbel mal-coach Broja ma joffri xejn. Xejn. Chances ta' goals minnhom kellu fejn jixxutja jibqa' jaqqada ma tistax tagħmel affarijiet dal-level. Il-Fulham stennejt li tkun jibsa, ovvjament, fl l-aħħar da derby, il-propja derby bejn Chelsea u Fulham. Però mal-Liverpool ma kinux ħażin, ġifieri jekk daw kedda l-Liverpool aħseb wara x'jagħmlu lilna. Ma qed forsi kif qed nara reazzjoni, però l-ewwel kwarta 20 minuta xejn mis-soltu, slow ħafna bil-ballun. Meta jkollhom il-ballun Enzo Caicedo kulħadd static inġellhom jiżbaljaw għax daw jekk ħadd qasmilhom bil-forsi jkollhom qasmu lura jew mal-ġemp sideways għax ħadd meta jagħmel moviment. Unika tnejn li jipprova jkrew xi ħaġa tlieta insomma. Huma Palmer, Sterling u Gallagher għalkemm jien saqaħ ma nafx tajjeb xorta jipprova jagħmel dik xi ħaġa għax jilgħab għall-flok, jirsisti ma jqafx però mbagħad fejn jidħol affarijiet bil-ballun sfortunatament almenu s'issa mhux xejn speċjali. Li ma sax nifhem kif reġa' mhux kif reġa' nżomm għax ovvjament issibu għax issa tassew Mazzin m'għadux magħna ma' Dortmund. Imma l-inqas Chilwell reġa' daħal ukoll, però se nitkellmu fuq iktar tard. L-ewwel xi muta kif għedt ma bdejna nagħmlu xejn. Kellna ċans ta' Gallagher, però xorta barra l-kaxxa ġifieri qasna ddu bħala ċans li tgħid isma' suppost tagħmlu. Ma tqabdilna kontrattak tajjeb, William ta' Pastepri Robinson crossja kol bil-ġibet għan-nofs ħalla lil Harry Wilson waħdu u ġab sejf tajjeb Petrovic. Mbagħad għax tittejt kollox ukoll ġitna tajba li Gusta ma tkeċċix għax daħla kera fuq William. Ma nafx jekk rawiex bil-var onestament, però kellha tkun ħamra lija jien vera ħal-ballun imma mbagħad baqa' dieħel fil-follow-up fuq ix-xien ta' William li suppost dik ħamra imma u bqajt impressjonata xi referi kienet Taylor, kulħadd jaf kemm iħobbna, ġifieri għal darba tista' tgħid għena jew ngħidu naf kif ma rawiex. U qed ħadd intemel il-half time jien xejn b'xejn. Mbagħad krea ċans Palmer, l-unika wieħed kif qed u qed minn dawk it-tnejn tlieta li krea xi ħaġa jipprova.
u rebaħ penalty Sterling soft imma naħseb kien. U dħanna il-ħafna ma bxej għax il-penalty għamlu Palmer. Wat, isma' mhux din tajjeb imma lanqas għanu bxejjed forsi t-tieni ħaf nibbildjaw. U t-tieni ħaf l-ewwel 5 minuti ħriġna qabbi grinta, però l-istess. Lob xejn, lob sistema ta' xejn, ħadd ma jaffer imur. Inqas minn kollu fuq wara li xi kultant Albert tkun ħa toħroġ għax jekk toħroġ iżball ħaġġib l-attakkant waħdu. U mbagħad jisna ċċaqlaqna ftix indaħal Madueke għax huwa plejer dirett ħafna jippunta l-plejer u beda dejjem ikrijawna iktar. Ovvjament ħaktar l-logħba f'idej Enzo għax l-ewwel ħaf rajtu ma tantx kien xewwaw imma fit-tieni ħaf kien tajjeb. U kellna ritorn ta' Chilwell, il-vice captain, tista' tgħid imma captain għax James dejjem barra. U li ma stajx nifhem, mhux ma stajx nifhem insomma, għax ġamilha dis-sena, tefal Chilwell winger. Jiena ma ħsibtu qaleb fuq qaleb 5 wara. Back 5 tefal Chilwell wingback u l-Gustonna ħal-ora. Imma il-Chilwell tefal winger. Ma nistax nifhem xi jrid jgħid biha di għandek il-Mudrik bil-qiegħda. Issa tajjeb jew le, jekk inti ħaddaħħal winger, tiddaħħal winger, mhux daħħal left back. Ma nafx. Imma insomma dik hu jaf. Mbagħad fit-tgħid minuta daħlu Chukwuemeka u Christie, però fimni minuta ġiex minuti kemm għamlu xejn speċjali, ovvjament. Il-Fulham kellhom ċans tajjeb lejn l-aħħar ta' Jimenez imma ġab sejf tajjeb li Gowler u l-aħħar 5 minuti ping pong ġew kaxxa tagħna. Jien qed minn hemm ħajskurjaw imma ġitna tajba rebaħna. Kif qed ġitna tajba. Qed ta' xi darbiet dal-video li ġitna tajba għax litteralment ġitna tajba. Fl-hemm l-aħħar 3 punti jgħoddu, ġifieri il-Levanti fil-verità kif tilab, però nafu fil-futbol kemm ħaddhom tkun lucky. Issa, bħala players, il-keeper kien tajb kifet, Gusto mhux ħażin, ma kienx ħażin, ma laqqas għamel xi logħba li tgħid waw. Kifet, suppost kellu jitkeċċa ma ġidna tajba. Disa se naħseb għalik is-soltu kun ħażinari, ma llum naħseb waħda mill-ħellu pilab. Tajjeb kien bil-ballun saqaħ, beda jagħti ħafna true balls, u long balls ukollu faithful defending ma kienx ħażin. Thiago Silva m'hemmx tgħid fuqu, eċċellenti dejjem. Kol wara l-kemm il-logħba tiegħu mhux bħala left back kien vera tajjeb, ħafna tajjeb kien faithful defending. Ovvjament fl-attakk m'għandux dik il-ġirijiet li għandu Chilwell. Midfielders l-istess kif qed Enzo kien kwiet l-ewwel ħaf it-tieni ħaf ikkontrolla l-logħba kien vera tajjeb, dejjem jipprova jkrea xi ħaġa. U Caicedo l-istess fimdiet ħadbdew tisimgħu ngħid l-istess tim kważi fuq Enzo Caicedo għax daw jekk inti il-logħba tal-futbol tal-lum tkun midfielder u kulħadd static ma tistax tilab il-logħba tiegħek jiġifieri. Palmer eċċellenti wkoll. Sterling kien tajjeb ukoll għax rebaħ il-penalti wkoll u anke dejjem jipprova jagħmel dik xi ħaġa. Gallagher mutur ma jafx, però naħseb kien kwiet ukoll u Broja ma nafx naħseb jekk mhux ħanġibu Slager das-sajf naħseb sa Mejju ħanarawa twila u wisq. Jiġifieri jiena minn naħdi għajda kollu, kifet l-importanti 3 punti, pero irridu nirranġaw ħafna fejn tħollob għax konna vera lucky. Issa ngħaddu għal reklami u mbagħad jitkellem Oliver fuq il-logħba bejn Manchester United u Tottenham Hotspur. Il-lejlet tajjeb, narakom, ciao.
nsellmilkom, jiena Oliver Xikluna, ili ma nkun qed nagħmel l-analiżi tiegħi ta' tim ta' Manchester United minħabba il-wafqin ta' żmien il-festi u għalhekk nerġa' nawguralkom is-sena tajba. Però llum ġejna biex nanalizzaw il-logħba li intlabet aktar kmieni illum bej it-tim ta' Manchester United u Tottenham Hotspurs ġewwa Old Trafford. Vera qabżet sena oħra fl-aħħar tas-sena ta' 2023 it-tim ta' Manchester United ħareġ bl-aħbar li Sir Jim Ratcliffe kien se jakkwista 25% tal-klabb. U millum ukoll rajnieh isegwi il-tim ta' Manchester United kontra tim ta' Hotspurs kien bil-qiegħda fej Sir Alex Ferguson u f'daw l-aħħar ġimgħat ukoll rajnieh idur u jiltaqa' ma' l-players, ma' l-istaff ta' tim ta' Manchester kif ukoll jidher li jiltaqa' ukoll ma' Ten Hag. Dan kollu qed ngħidu għalfejn għax ovvjament il-logħba tal-lum ma kienx logħba li t-tim ta' Manchester lab li nista' ngħidlu lab ħażin. Però jibqa' l-fatt li hemm bżonn ħafna xogħol fit-tim. Hemm bżonn strateġija għax l-ikbar inkwiet tat-tim ta' Manchester huwa apparti li qed narhom dejjem ibagħtu biex jagħmlu ċertu build-ups anke meta jiġu biex jiddefendu fil-fatt vera l-ewwel gowl inqala minn corner b'daqqa ta' ras, però id-difiża tibqa' xi kultant naqra xejki fl-opinjoni tiegħi. Rajna lil Rashford u lil Højlund jaqbduni naqra mixed feelings ukoll għax nibda jiena sissa dejjem ħassejt li iż-żewġ players mhumiex kompetibbli flimkien u jista' jagħti l-każ ukoll li bejniethom m'hemmx dik l-anonimiżità li huma jistgħu jkunu żewġ players li jiklikjaw flimkien u jaħdmu għall-istess għan jiġifieri li jagħtu rebħiet lit-tim tal-United. Garnacho min-naħa l-oħra huwa team player għadu żgħir ħafna, però huwa player ta' statura u dan ngħidu għax ħafna mill-logħbiet ikun konsistenti u wieħed mill-ftit players li qed ikunu konsistenti. U llum għamel logħba tajba. Bħala pressjoni fl-ewwel ħafna kemm il-United skurjaw u mbagħad Tottenham ġabu d-draw, però kienet ikkaratterizzata l-logħba minn pressjoni mit-tim ta' Tottenham Hotspurs fuq it-tim ta' United, jiġifieri fl-opinjoni tiegħi fl-ewwel ħaf it-tim ta' Manchester għajra xi chances li bdew itellaw xi kultant, però jiena ngħidha meritata li t-tim ta' Tottenham kien iżjed qed juri pressjoni fuq il-ballun u jtella ċertu attakki. Tajjeb insemmu wkoll li għalkemm iż-żewġ timijiet għandhom players li għadhom barra minħabba li huma injured, però t-tim ta' Tottenham Hotspurs bdejt nara wkoll qabel il-partita għandhom id-doppju tal-players li għandhom il-United li qegħdin bl-injury. Illum rajna r-ritorn ukoll ħadd pjaċir
nara ritorn ta' Lisandro Martinez li fis-season li għadda fl-opinjoni tiegħi kien l-ewwel season tiegħu li brilla mat-tim. Sfortunatament minn kellu l-inġeri subaħaj kaxkar u l-ftit li lab qabel ma reġa' weġġa u dan barra fl-aħħar xhur ma tantx kien qed ikun teffett fuq it-tim ta' United. Jiena ħafna jikkritikaw eżempju lil Johnny Evans għax forsi kbir fl-età u plejer li isna riċiklajna bħala tim, però ngħidha li jamna għall-ħares ma kienx Johnny Evans għax id-difiża ma kienx dejjem komposta ġifieri fl-aħħar xhur ġimgħat ukoll min iweġġa Shaw kien imweġġa daħal jilgħab, reġa' weġġa Varan l-istess, Malasja ilu ma jidher għax imweġġa wkoll. Imma jekk ikolli nikkummenta wkoll jiġifieri fuq il-tieni gowl ta' Manchester United ta' ġifieri qed nirreferi għal Rashford għal-gowl ta' Rashford fl-opinjoni tiegħi kien gowl li kellu build-up sabiħa u kien gowl sabiħ ġifieri forsi xi ftit fortuna kien hemm ukoll ġo fih, però ħareġlu tajjeb ix-xutt u rnexxielu jsib ix-xibka. Però l-isfortuna tebqa' lit-tim tal-United dejjem ġifieri ħafna mid-drabi bagħti biex iżomm ir-rebħ anke meta jkun minn fuq u rajna anke fil-passat meta nkunu minn fuq anke bit-tnejn b'xejn nispiċċaw kien hemm każijiet li tlifna l-lob ukoll. Nirreferi għall-logħbiet anke taċ-Champions League. Nerġa' ndur fuq Sir Jim Ratcliffe jiena mhux qed nistenna xi bidliet u avvanz fil-logħba tal-United għal daw il-ġimgħat u x-xhur li ġejjin hemm bżonn ħafna xogħol xisir, hemm bżonn tibdil fid-diligenza kif jidher li ser ikun hemm u ma naqtax barra li jista' jkun li dan ix-xahar ġifieri f'Jannar fejn għandna s-suq ta' trasferimenti miftuħ jaf ukoll ma naraw il-ħadd jiġi rajna plejers diġà jiċċaqilqu lura f'posthom eżempju ir-Reguilon li ġiet terminat il-loan tiegħu. Rajna lil Sancho is-saga twila ta' Sancho li għandi mixed feelings fuqha, imma jidher li irid xi tip ta' revenge fuq it-tim ta' United minħabba forsi is-sitwazzjoni li għadda ma' Ten Hag, imma xorta ma teqpax mhux fair għas-supporters u jiena bħala supporter ma tantx nieħu pjaċir li Sancho jerġa' jiġi lura ġifieri. Jiena narah issa din il-move no returning back fuqha. Naqpaw nittamaw mhux ħanejt li jiena supporter tal-United ferħan, imma neqpa supporter tal-United glory Man United. Jiena nixtieq qabel nagħlaq nirringrazzja lill-sponsors tagħna lill-Catalan, il-Game Breaker, lill-Spaces u The Barber Room. Grazzi ħafna u nħeġġeġ lill-spettaturi tagħna biex imorru u jużaw dawn is-servizzi. Infakkar ukoll fil-YouTube channel tal-Mix Zone fejn tkunu tistgħu taraw dawn il-filmati li u l-kollegamenti li nagħmlu aħna. U nfakkar ukoll li għada fid-9:15 jirritorna Mix Zone fejn se taraw ukoll lil Joseph u lil Karl janalizzaw u forsi jiddebattu xi ftit ukoll
il-logħba li qed tintlab fil-fatt bħalissa bejn Milan u Roma. Insellmilkom, Glory Glory Man United.